Żagħżugħ Malti ta' 17-il sena ġie arrestat mill-pulizija fil-Polonja wara li allegatament tajjar u qatel ċiklist fl-istess pajjiż. L-inċident seħħ il-ħadd li għadda l-ħabta tal-5 ta' filgħaxija fi triq Powzinska f'Varsavja. Rapporti tal-midja Pollakka qalu li l-Malti kien qed isuq mingħajr liċenzja tas-sewqan. Il-pulizija fil-Polonja qalet li l-ġuvni tilef il-kontroll tal-vettura fl-iwja bil-konsegwenza li baqa' dieħel fiċ-ċiklist ta' 77 sena li miet fuq il-post. Il-Malti kien qed isuq karozza tal-għamla Mercedes u ma jidhirx li kien taħt l-influenza tal-alkoħol jew id-droga. Huwa ġie arrestat mill-Pulizija Pollakka u mistenni jitressa l-qorti mixli bil-qtil tal-Pollak. Min stħarriġ li għamel One News se jirriżulta li bda l-iżvilupp ġew informati l-ġenituri taż-żagħżugħ f'Malta li qabdu avukat sabiex jiddefendi lil binhom mill-akkużi li nħarġu kontrih. Dan wara kuntatt li sar bejn l-Abbaxxata Maltija fil-Polonja u l-qraba tiegħu. Jidher ukoll li sa issa l-Pulizija Maltija għadhom ma ġewx informati mill-Pulizija Pollakka b'dan il-każ. Mara Ingliża ta' 73 sena tinsab fil-periklu li titlef ħajjita wara li nstabet mitlufa minn sensija f'wiċċ il-baħar f'Buġibba. Sorsi fuq il-post qalu lil One News li l-mara instabet wiċċal fuq diversi metri. Il-bot hemm iż-żona riservata għall-awm. Hija ngħatat l-ewwel għajnuna minn membri tas-Soċjetà tas-Salib l-Aħmar fejn immedjatament bdew is-CPR sakemm waslet ambulanza b'tim mediku mill-Isptar Mater Dei fejn aktar tard il-mara ġiet iċċertifikata li tinsab fil-periklu tal-mewt. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar dan il-każ għadhom għaddejjin. Dwar il-każ infetħet inkjesta maġġisterjali mmexxija mill-Maġistrat tal-Assa. Mara ta' 42 sena miż-Żurri ġarbet ġrieħi gravi wara li kienet involuta f'ħabta frontali fil-post magħruf bħala l-Bennina fi triq is-Siġġiewi bejn is-Siġġiewi u Ħażebbuċ. L-inċident seħħ ħal-ħabta tas-7 ta' filgħodu meta l-karozza tal-għamla Vizz misjuqa mill-mara ħabtet fit-trakk tal-ġebel misjuq mir-raġel ta' 45 sena mill-Ħamrun. Jirriżulta li għal xi raġuni l-karozza tal-mara marret fuq il-karreġġja tal-oħra u baqgħet iddieħla b'impatt qawwi fit-trakk. Fuq il-post dlonk waslu għadd ta' pulizija u membri tal-protezzjoni ċivili li deru jqattaw is-saqaf tal-karozza biex joħorġu lill-vittma mill-karozza. Ambulanza ħadet lil mara l-Isptar Mater Dei għall-kura u aktar tard ġiet iċċertifikata li qed issofri minn ġrieħi gravi. L-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin.